Kanto stormenti svein dates panna hafna gost hafna hafna gost jina ġobni hafna l-kunċett tagħha li ipprovajtu twasslu l-opra li ġeneralment ifhimni hija kunċett mużikali tant segwu it-tfal li adattajtu għat-tfal, anka għat-tfal biex segwu daqsxejn ġeneri differenti ta' mużika. Jiena kont sorpriża, ma stennejtiex propjament, kif kelli studenti li kienu bil-qiegħda ħdejja li kważi kważi bkew, jiġifieri ma b'sarġ kemm ħatolqothom. Meta tisma' b'opera u kien hemm momenti tibda tgħid forsi imma b'xi mod jiġifieri naħseb il-mod kif kienet magħmula. لا أتزوم شو إيرتا